Il-Prim Ministru Robert Abela żied il-fiduċja fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech rat tnaqqis qawwi f'dawk li jafdawh bil-Malta Today tgħid fl-analiżi tal-istħarriġ tagħha li għandu jafas il-buttuna tal-paniku. Fi stħarriġ ippubblikat il-Ħadd, il-Gazzetta Malta Today qalet li l-Prim Ministru Robert Abela ufdat minn 49.6% tal-elettorat kontra l-25.7% tal-kap tal-Oppożizzjoni Grech. Stħarriġ ta' dan it-tip ikun ippubblikat b'mod regolari u esponenti ewlenin tal-Partit Laburista dejjem sostnew li l-aqwa stħarriġ hija l-elezzjoni ġenerali bil-Prim Ministru nnifsu jgħid ftit tal-ġimgħatilu li hemm nies li wieħed irid jifhem iktar il-weġġat tagħhom. Intant l-istess stħarriġ ikompli jgħid li mit-tramuntana san-nofsinhar u mill-anzjani saż-żgħażagħ Robert Abela ufdat iktar minn Bernard Grech f'kull kategorija u f'kull reġjun. L-istħarriġ sar bejn it-tnejn u l-ġimgħa biex il-maġġoranza tax-xogħol fuqu seħħ qabel il-ħamis filgħaxija Bernard Grech għamel l-iżball kbir tal-laqgħa tal-Eżekuttiv li wara li sejjaħa ħassara biex spiċċa ma ddeċida xejn. Il-laqgħa kienet riżultat ta' aktar ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista fejn bil-mod kif mexa Bernard Grech spiċċa qalaħħa mingħand kulħadd. Intant anke l-Partit Laburista baqa' jżomm vantaġġ b'saħħtu fuq il-Partit Nazzjonalista bl-appoġġ għall-Partit Laburista jiżdied bi 3% għal 44.8%. Dan tal-Partit Nazzjonalista jinsab f'livelli ta' 30%.